Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 20 ta' Novembru nilqgħukom għal din il-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jkeċċi lil bejjija mit-tempju sabiex jerġa' jagħmlu dar għat-talb. U aħna kif se nsaffu t-tempju ta' Alla? Mulej Ġesu, iftaħ beraħ il-qalb tiegħi sabiex fiha jammar l-Ispiritu Santu. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti ejju narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax lena sħiħu bla tmiem jinsab li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jissaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, il-leħen li kont smajt mis-sema reġa' kellimni u qalli: Mur, ħu l-ktieb il-miftuħ li jenfit l-anġlu wieqaf fuq il-baħar u fuq l-art. U mort ħdej l-anġlu u għetlu jagħtini l-ktejjeb. U qalli: ħu u ibilgħu u jsirlek imrar ġo fik, imma ġo ħalqek jiġik ħelu wasel. Jien ħadt il-ktejjeb minn it-lanġlu u blajtu, u ġo ħalqi ħassejtu ħelu wasel. Iżda meta kiltu imlieni bl-imrar ġo fija. Imbagħad qaluli: Int għandek terġa' tħabbar dwar ħafna popli u ġnus, u wilsna u slaten. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Nifraħ fit-triq tal-preċetti tiegħek, daqs li kieku kelli l-għana kollu. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni il-parir tajjeb. Kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Kemmi ħelwa l-weda tiegħek, oħla mill-għasel għal fommi. Kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Il-preċetti tiegħek wirti għal dejjem, huma l-għaxqa ta' qalbi. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għall kmandamenti tiegħek. Kemmi ħelwa il-weda tiegħek. Alleluja. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikeċċi l-barra l-bejjija u jgħidilhom: Hemm miktub id-dar tiegħi tkun dar it-talb. Iżda intom
għamiltuha għar tal-ħallelin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju. Il-qasissin il-kbar u l-kittiba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxu li jaqirduh, iżda ma kienux jafu x'jaqbdu jagħmlu, għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Irrilek Kristu. Il-ġrajja ta' meta Ġesu daħal fit-tempju u keċċa il-bejjija mit-tempju hi ġrajja li nsibuha fl-Evanġelji kollha. F'San Luqa insibu inqas dettalji, insibuha fil-qosor. Imma joħroġ ukoll tajjeb San Luqa ir-rabja li kellu Ġesu u jkeċċi dawn il-bejjija mit-tempju xi ħaġa li qatt ma kien għamel. Għaliex Ġesu irrabja daqshekk? Ġesu rid jieħu azzjoni drastika li bija jagħti messaġġ qawwi lin-nies ta' żmienu u lilna wkoll. L-ewwel nett rid juri Ġesu illi it-tempju kien post sagru, post qaddis fejn in-nies jiġu biex jiltaqgħu ma' Alla. U għalhekk ta' kollu li jfixkel u ħażin. U għalhekk in-negozju fit-tempju huwa ħażin għax ifixkel din il-laqgħa ma' Alla. U għalhekk Ġesu insibuha din anki fir-rakkonti l-oħra jgħid għamiltuh suq it-tempju. Imma hawn jgħid xi ħaġa iktar qawwija. F'San Luqa jgħid għamiltuh għar tal-ħallelin. Ġesu rid jinsisti magħhom li t-tempju huwa dar it-talb. Dan qed jikkota lil Iżajija, id-dar tiegħi tkun dar it-talb. U għalhekk jekk aħna naraw anki dil-kelma li qal Ġesu u qed jgħidilhom it-tempju għandu jkun jixbaħ lill-ar ta' Betlehem, mhux il-ar tal-ħallelin. Jiġifieri għandu jkun dak il-post l-ar ta' Betlehem fejn iltaqa' ma' Alla li hu magħna u tinżel tqimu. U dak li qal lin-nies fi żmienu jgħidu wkoll lilna llum għaliex aħna wkoll għandna l-Knisja li hija t-tempju li hija d-dar ta' Alla li aħna għandna nuru dejjem dan ir-rispett lejn id-dar ta' Alla għax fil-Knisja aħna niltaqgħu ma' Alla u dak kollu li jfixkel din il-laqgħa ma' Alla u ħażin. Illa għaliex il-Knisja hija dar it-talb, id-dar fejn niltaqgħu ma' Alla. Imma mbagħad hemm sens ieħor ukoll għal dak li għamel Ġesu. U dan jintrabat mal din l-espressjoni li qal Ġesu għar tal-ħallelin. Ġesu rid iwassal messaġġ ineħħi il-mentalità pagana ta' għalfejn tmur it-tempju. Ġifieri, dik il-mentalità tan-nies li jmorru it-tempju jagħmlu l-offerta tagħhom, imbagħad joħorġu barra mit-tempju u l-ħajja ta' barra m'għandax taqsam xejn mal-ħajja ta' ġo t-tempju. Ġifieri barra mbagħad tagħmel li jfettillek. U għaw Ġesu qed jagħmel referenza meta jgħid għar tal-ħallelin għal dak li kien qal il-profeta Ġeremija. Fil-ktieb tiegħu meta Ġeremija jwassal il-messaġġ tal-mulej li jilmenta man-nies jgħidilhom lin-nies intom tiġu t-tempju u tgħidu aħna salvi, aħna salvi. Mbagħad joħorġu n-nies mit-tempju u joqtlu u jisirqu u jagħmlu kull xorta ta' inġustizzji
u ħilfu falz, u ħafna għażen ieħor. U Ġesu u l-mulej jgħid f'Ġeremija jgħid jaqgħu id-dar tiegħi ħsibtuha għar tal-ħallelin. Inna ukoll Ġesu jrid iwassal dan il-messaġġ importanti li aħna il-Knisja hija t-Tempju, id-dar ta' Alla, hija l-post fejn aħna immorru biex niltaqgħu ma' Alla, nisimgħu l-kelma tiegħu, niċċelebraw din il-ħajja ma' Alla, imma barra kif noħorġu il-barra mill-bieb tal-Knisja. Għandna ngħixu dak li nisimgħu, għandna ngħixu dak li niċċelebraw. M'għandux ikun hemm firda bejn dak li nagħmlu fil-Knisja u l-pja tal-ħajja tagħna. Illa għaliex Alla li nqimu fil-Knisja rridu nqimuh fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U aħna mbagħad irridu nkunu t-tempju ta' Alla fejn ngħixu. B'mod illi ikun hemm rabta sħiħa bejn dak li nisimgħu u niċċelebraw u l-ħajja tagħna ta' kuljum. Hawnhekk l-Evanġelu jgħid li Ġesu kien jgħallem fit-tempju, għalih it-tempju kien għażiż, kien iwassal il-kelma tiegħu. U anki llum għalina t-tempju huwa għażiż għax nisimgħu din il-kelma tiegħu, niċċelebraw l-Ewkaristija, imma mbagħad il-bqija tal-ħajja tagħna, ġifieri meta aħna noħorġu mill-bieb tal-Knisja għandna ngħixu tassew dak li nisimgħu u dak li niċċelebraw u hemm ikun tassew leħaq l-iskop tiegħu it-tempju ġifieri l-Knisja il għaliex tkun imlietna din il-qawwa ta' Alla li mħabba tiegħu li mbagħad ngħixuha fil-ħajja tagħna. Nitolbu l-mulej din il-grazzja llum li aħna dejjem inħarsu lejn il-Knisja bħala post qaddis fejn iltaqgħu ma' Alla, nisimgħu l-kelma tiegħu, nirċievu l-imħabba tiegħu, niċċelebraw l-Ewkaristija. Imbagħad dak li hemm nisimgħu u li niċċelebraw ngħixuh fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Irresqu issa it-talbit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xxandar il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem niltaqgħu miegħek fid-dar tiegħek, nintlew bl-imħabba tiegħek u din mbagħad ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tiegħek lill-morda kollha fl-isptarijiet fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u nitolbuk ukoll għat-tobba, għall-infermiera, għall-ispiżjara, għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu bi sħiħ biex jaqdu lill-morda nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna insegwu b'responsabilità il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. U nitolbuk tilqa' fi ħdanek il-dawk li f'dawn l-aħħar jiem għaddew għal ħajja ta' dejjem u li l-familjari tagħhom tagħtihom il-faraġġ tiegħek nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lil kobor tiegħek, jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħru kuntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bi glorja tiegħek, wasanna fl-ola ta' smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Qabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħaluliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum,
Affrinna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jekk jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jekk ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnana nagħmluh b'tifkira tiegħu jkun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Roddu ħar lil Alla.
Alla tana isma t-talb tana ejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tana dak it-twilit għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għere araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina d-daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la d-daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murimija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma tal-btana ta' kitwini tal-ina li tikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna d-dubita ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda l-isna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek, Ġesu.
Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati jarina daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Isa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajjaħlewwa u tamatana slima lik. Li l-kinajtu għali ċaħna t-turufnati u li teva. Li l-knitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament
lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina qopija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fi tiġrib iż-żaħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Għana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Innalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatlinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejja ta' essa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Insellmu l-qaddisin San Giuseppe, San Sebastian Martri, Itlob Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Tolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdott minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.